Biċċiet tal-flus imqatta li s-soltu jintremaw mill-Bank Ċentrali issa jinsabu f'wirja fil-binja tal-bank fil-Belt Valletta, f'wirja bl-isem ta' Skart Qani. L-artist Joseph Barbara spjega Moa News li għal dawn l-aħħar 40 sena huwa ħaddan il-kunċett ta' sostenibilità qabel tindaħlet fis-seħħ fil-politika lokali u internazzjonali. Dan hekk kif huwa jaqbad dak li huwa skart u jerġa' jużah fl-arti tiegħu. Ndi voldieri irrealizzajt kemm qed jintremew fl-ixken tal-ilma u li kienu non-recyclable. U rnexxieli voldieri li niġbor ħafna fl-ixken u dan, u ngħid in-nies anke jiġbruli. U bdejt noħloq affarijiet magħmulin minn fl-ixken tal-ilma u affarijiet oħra li nara li huma interessanti li minn skart isir biċċa tal-arti. Fost l-affarijiet li rriċikla hemm fl-ixken tax-xorb li qabel dan beda jiġi rriċiklat huwa kien diġà beda jużah fl-arti tiegħu. Din il-wirja ta' Barbara fil-Bank Ċentrali kienet idea ta' patri Marius Zerafa qabel il-pandemija u din hija l-ewwel wirja li qed issir wara il-pandemija. Iżda sakemm kienu għaddejjin il-preparamenti għal din il-wirja, fader Marius Zerafa ħalla din id-dinja fl-età ta' 93 sena u bekk din il-wirja qed issir qatt unur għalih. Tkellimna wkoll ma' Pauline Lanzon, membru tal-Bord Konsultattiv tal-Fond tal-Bank Ċentrali ta' Malta, li spjegat l-ispazju fil-bank qed jintuża biex juri il-kunċett ta' sostenibilità. Il-bank jixtieq jippromovi l-idea li kull individwu għandu rwol sabiex ngħixu b'mod iktar sostenibbli u mhumiex biss responsabilità tal-gvernijiet u ta' entitajiet internazzjonali li immexxu dan l-iskop.